Fil-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu fir-Rabat li għandha storja twila li tmullura għal wasla tal-Patrijiet Franġiskani f'Malta nsibu diversi opri artistiċi ta' importanza kbira u wirt kulturali imprezzabbli. F'din il-Knisja tant tal-qalb ħafna nies insibu set ta' 14 pittura u kwadri tal-Via Sagra jew il-Via Crucis li se jkun qed isirlu restawr estensiv bi spiża li mistennija tlaħħaq il-75,000 euro. Żorna l-Knisja magħrufa aktar bħala ta' Ġiesu fejn tkellimna mal-gwardjan Patrick Clive Camilleri li spjeganna kif kien l-Ordni Franġiskan li daħal id-devozzjoni għal Via Sagra fil-Gżer Maltin bl-ewwel waħda f'din il-Knisja fir-Rabat fl-1727 waqt li 4 snin wara inġib sett ieħor fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta. Id-devozzjoni lejn l-istazzjonijiet tas-salib ingħatat importanza partikolari matul ir-Randan u l-Ġimgħa l-Kbira b'din it-tradizzjoni nġibet Malta minn bosta patrijiet u pellegrini Franġiskani li kienu jivvjaġġaw mill-art imqazza. Rigward dan il-proġett ta' restawr il-Gwardjan ta' Ġiesu għalinna li għandu sinifikat kbir għal diversi raġunijiet. Dawn l-14 pittura fil-gwarniċ mhumiex biss artifatti reliġjużi importanti iżda wkoll opri tal-arti sewja li jirriflettu l-wirt kulturali u artistiku għani li għandu pajjiżna. Patrick Camilleri għalinna li l-preservazzjoni ta' dawn l-opri tiżgura li l-ġenerazzjonijiet futuri ikunu jistgħu japprezzaw il-valur storiku u artistiku tagħhom. Il-proġett kollox ġej jiswa somma ta' 75,000 euro li jinkludi restawr tal-inkwatri, tal-pittura u dak kollu li jeħtieġ. Fihom ħafna ħsar anke biċċiet mill-iskultura hija nieqsa għalhekk ix-xogħol huwa wieħed kbir. Il-Via Sagra ġejja mill-introduzzjoni tad-devozzjoni tal-Via Dolorosa f'Ġerusalemm fl-1229 rotta proċessjonali li tissimbolizza triq propja li Ġesu mexa lejn il-Kalvarju tal-Muntanja. Tradizzjonalment il-Via Sagra tikkonsisti fl-episodji differenti tal-Passjoni ta' Kristu u tvarja bejn 7 u 22 ġbieħa. Fl-1726 il-Papa Benedittu XIII tal-Franġiskani kollha l-indulġenzi tal-istazzjonijiet tas-salib u stabbilixxa n-numru għal 14. Il-Gwardjan semminna wkoll li fl-istess Knisja wieħed isib anke relikwa unika fil-Gżer Maltin bid-dem ta' San Franġisk. Din hija konnessa mal-istess Via Sagra peress li kienet inġiebet ukoll minn Patri Costanzo Vella li wkoll ġab din l-ewwel Via Sagra f'pajjiżna. Il-Gwardjan kompla li l-proġett ta' konservazzjoni u restawr huwa opportunità biex wieħed jimpenja ruħu iżjed mal-komunità. Semma kif dan il-proġett sinifikanti huwa parzjalment sponsorjat mill-Fond tal-Kawżi Ġusti u se jsir minn kumpanija stabbilita fir-restawr. Dan il-proġett se jsir mill-kumpanija Tilirdel Restawro li tieħosib ukoll Sinjura Valentina Lupo u għandu jibda minn hawn ftit ġimgħa oħra. Dal-proġett huwa maħsub li se jieħu madwar sentej biex ikun lest. Is-Sinjura Valentina Lupo minn hawn ftit ieħor se tibda tieħu l-Via Sagra waħda ftit fil-istudju tagħha sabiex ikun jista' jinbeda wkoll dan ix-xogħol.